Miexi b'ritmu tajjeb ix-xogħol ta' restaw fuq il-Kappella ta' San Kliment fiż-Żejtun xogħol li beda x-xahar li għadda. Dan huwa wieħed minn 12 proġett li ġew magħżula s-sena li għaddiet bħala parti mill-iskema għal xogħlijiet ta' restawr għal kunsilli lokali u mit-tnedija ta' din l-iskema fl-2015 tlestew total ta' 43 proġett f'diversi lokalitajiet. Il-Kappella ta' San Kliment insab fiż-żona ta' Żejtun magħrufa bħala r-Raħal t'isfel. Il-kappella mbniet fl-1658 minn Klement Tabone bħala gratitudni lil San Kliment wara li kien salvaħ mill-attakk tat-torok fuq Malta fl-1614. Fuq il-ġebel taħt l-arma tal-familja Tabone fuq l-entratura prinċipali wieħed jista' jsib imnaqxa is-sena ta' meta tpoġġiet l-ewwel ġebla. Il-perit Ivana Farrugia responsabbli minn dan il-proġett spjegat li bħalissa qed issir tindif, konsolidazzjoni u l-puntar mill-ġdid tal-ħitan ta' barra. Bħala struttura hi kappella ħelwa biex ngħidu hekk, għatan tal-ġurnata diversi elementi oriġinali tilfet oħrajn sfortunatament imma tanta ħafna mill-oriġinalità tagħha. U x-xogħlijiet jaraw il-tisħiħ tal-bejt. Il-bejt li hemm huwa l-oriġinali ma tilef kompletament il-kisja tat-tefun. Imbagħad ir-restawr tal-ħitan ta' barra, l-erba' ħitan ta' barra, u r-reintroduzzjoni ta' ċertu elementi li ntilfu. Ix-xogħol fuq dan il-proġett li qed isir mill-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni mistennijiet lesta is-sena d-dieħla.